Min dejta li ħarġet dwar studenti li kisbu livell tal-MQF fil-kwalifika u l-profil tal-iskola sekundarja turi li meta mqabbla ma' snin preċedenti kien hemm titjib sinifikanti u ferm aktar kisbu l-livell tal-MQF fil-11 sena. Dwar dan ir-riżultat il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ u r-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima irringrazzja lill-edukaturi kollha madwar Malta u Għawdex għall-isforzi bla qiegħda u l-impenn tagħhom. Il-Ministru qal ukoll li dan ir-riżultat jirrifletti dak li hemm fil-Viżjoni Malta 2050 li s-suċċess bħala pajjiż jiġi permezz ta' aktar valur fost oħrajn l-edukazzjoni. Intqal ukoll li fil-qasam edukattiv Malta se twettaq riforma komprensiva tal-kurikulu biex l-istudenti jkunu mamrin b'mod aħjar bil-ħiliet li għandhom bżonn f'dinja li qed tinbidel pass maġġel. Dan jinkludi enfasi qawwija fuq is-suġġetti STEM kif ukoll l-allineament aħjar tal-perkorsi vokazzjonali mal-ħtiġijiet tal-industrija u s-setturi emerġenti. Fl-istess ħin il-Ministeru qed jagħmel użu minn strateġiji u programmi differenti bħal Family Community Schooling biex jindirizza lil dawk l-istudenti li għadhom qed jiffaċċjaw l-isfidi.